Hekk kif il-pandemija tal-coronavirus qed tkompli żżid id-diffikultajiet għal ta' persuni mhux anqas mill-aspett soċjali fuq dawk li filħu lanqas, diversi kumpaniji qed joffru riżorsi tagħhom biex jagħtu d-daqqatit lil dawk fil-bżonn. U allura qed tkompli tispikka il-qalb ġeneruża tal-Maltin u l-Awċin f'sitwazzjoni bħal din li titlob minn kulħadd l-għaqda nazzjonali. Waħda mill-aktar inizjattivi li ġibdet tifħir kienet l-għajnuna offruta mill-kumpanija lokali Virtu Ferries li fl-aħħar jiem ta' donazzjoni ta' container ta' 40 pied mimli bikel essenzjali lil Caritas Malta. Minnaħa tagħha laqda fiħdan il-kurja tal-Arċisqof ilha tqassam ikel u materjal meħtieġ ieħor lil familji fil-bżonn u mhux banqas f'dan iż-żmien fejn sfortunatament qed naraw aktar problemi soċjali jollu rashom fosthom il-qatt u diffikultajiet biex familji jħallsu l-kirjiet ta' fejn joqogħdu. Net News kellem ma' Albert De Bono, il-kap tal-Unit Djakonija tal-Parroċċi fiħdan Caritas Malta, li spjega kif għajnuna bħal din hija essenzjali għal persuni li jkunu għawlura. Din ħidma li l-parroċċi f'Malta u Għawdex ilhom jagħmlu għal diversi xhur u snin flimkien ma' entitajiet soċjali oħrajn ta' djoċesi bħal Fondazzjoni Xanandid, il-Fondazzjoni Sebħ, il-Millennium Chapel u l-Paulo Freire Institute. Għal-Caritas bħalissa speċjalment il-kollaborazzjoni ta' entitajiet diversi, inkluż kumpaniji bħal Virtu Ferries, hija indispensabbli biex propju ngħinu lin-nies ma jibqgħu xura, li ħadd ma jibqa' lura. Ma nixxi ngħidu il-donazzjoni tal-Virtu Ferries li tawna fil-fatt container per bankiet mimli ikel hija għajnuna li lilna tgħinna biex nkunu ċerti li n-nies li jeżqu lejna biex ngħinuhom fl-ikel. Nafu li bħalissa hemm diversi familji li jew il-paga naqset jew saħansitra l-paga mhux qed tisal id-dar. Mal-wasla f'pajjiżna bord il-vapur San Giovanni Paoluttini tal-Virtu Ferries, il-container tal-istess kumpanija twassal fiċ-ċentru parrokjali tal-Kalkara fejn inħatt minn diversi saċerdoti, djaknu, seminaristi u volontira oħrajn. Dwar dan tkellimna mal-kappillan tal-Kalkara, Dumbrajn Ġalanze. Grazzi għall kumpanija privata li qed tipprovdi dan il-provisti lil Caritas, iċ-ċentru parrokjali tagħna tilqa' fih dawn il-provisti kollha biex eventwalment jitqasmu l-persuni verament vulnerabbli. Il-kappillan tal-parroċċja tal-Kalkara dedikata lil San Giuseppe irringrazzja wkoll il-qatt ta' volontira residenti fl-istess raħal li taw id-daqqatit tagħhom ukoll billi pereżempju provdew forklifter biex jitħaffef il-proċess tal-ġer tal-merkanzija. Minnaħa tagħha Virtu Ferries ħabbret li qed toffri passaġġ b'xejn bejn Malta u Sqallija lil kwalunkwe organizzazzjoni li tixtieq tagħmel donazzjoni ta' oġġetti essenzjali lil istituzzjonijiet ta' karità f'Malta u fi Sqallija.